Fis-16 ta' April Santa Bernardina Soubirous, Verġni, għexet bejn l-1844 u l-1879. Din il-qaddisa tibqa' l-aktar magħrufa minħabba d-deriet li kellha tal-Madonna f'Lourdes. Marija Bernarda twildet f'Lourdes u kienet il-kbira minn 6 taħwa u liet François Soubirous u martu Louise Casterot. Bernadette, kif kienu jsejħula id-dar, kienet tifla marradija u dbati bl-ażma u meta kellha 10 snin anki ħadet il-marda tal-kolera. Missiera li kellu magna ta' tqiq ma kienx jinqala għan-negozju u l-familja sabet ruħha f'faqar kbir u kellha tmur toqgħod f'dar se taqa' u ma taqax. It-tifla rċeviet ftit skola u kienet miżmuma bħala moħħha ma jagħtijiex. Fl-1858, fis-sena li fiha għamlet l-ewwel tqarbina, seħħew ġrajiet straordinarji li bidlu għal kollox ħajjita u li jagħmluha tant magħrufa. Id-deriet tal-Madonna b'kollox kienu 18-il waħda. B'dik tal-25 ta' Marzu, meta Bernadette reġgħet staqsiet lis-Sinjura tad-deriet x'kien jisimha, il-Madonna weġbitha: jiena il-Kunċizzjoni Immakulata. Il-Papa Piju IX kien ipproklama id-domma ta' tnissir bla teba ta' Marija fit-8 ta' Diċembru ta' 3 snin qabel. L-ilma li ħareġ mill-post fejn Bernadette ħafret fuq it-talba tal-Madonna sar għajn ta' fejqan għall-bosta. Imma dak l-istess ilma lila ma fejaqiex mill-mart tagħha. Kienet qaltilha l-Madonna: inwedek li nagħmlek ħinja, imma mhux f'din id-dinja iżda fl-oħra. Bernadette kellha tgħaddi minn żminijiet diffiċli, sabet oppożizzjoni u ma kinitx emnuta kemm mill-awtoritajiet tal-Knisja kif ukoll dawk ċivili. Ma tawx kasa għax qalu li kienet tifla sempliċi, bla skola u dbati minn alluċinazzjonijiet. Imma s-sinċerità ovvja tagħha u s-sens komun tagħha waslu biex ħafna bdew jemnu fid-deriet. Kienet tobot il-pubbliċità li għalija kienet esposta minħabba d-deriet u kienet tirrifjuta li taċċetta flus jew regali oħra mill-ħafna nies li kienu jmorru biex jarawha. Fl-1864 talbet biex tidħol fil-kunvent tas-Sorijiet ta' Notre Dame f'Nevers, imma minħabba saħħitha ma ġietx milquha qabel l-1866 meta kienet aċċettata bħala novizza u ħadet l-isem ta' Marija Bernarda. Għexet il-bqija ta' ħajjitha bħala soru ordinarja u ma ħarġitx mill-kunvent lanqas fl-1876 fiċ-ċelebrazzjonijiet li saru biex ifakru il-ftuħ ta' bażilika ġdida f'Lourdes. Jidher li din kienet għażla tagħha. Xtaqet kieku tkun preżenti imma ridet tevita l-attenzjoni fuqha. O kieku kont nista' mmur bla ma ħadd jarani, qalet. Kellha xewqa kbira li titqaddes, jeħtieġ li nkun qaddisa, kitbet. Ġesu dan li jrid minni u jien obbligata li nkun hekk mill-vokazzjoni tiegħi. Kellha sens kbir ta' umiltà. Dwar dak li ġara minna qabel ma daħlet reliġjuża, Bernadette xebħet lilha nnifisha maxkupa. Il-Madonna nqediet bija, u mbagħad qegħduni lura fir-rokna tiegħi. Jiena ħinja li nieqaf hemm. Il-mart qatt ma ħalliha l kollox. L-aħħar 4 snin ta' ħajjitha il-mart daħal aktar il-ġewwa. Kienet issofri minn tuberkolożi fl-għadam b'dbatijiet kbar. Mietet ta' 35 sena nhar is-16 ta' April tas-sena 1879. Bernadette Soubirous kienet iddikjarata qaddisa fis-sena mqazza tal-Fidwa 1933 mill-Papa Piju XI. Il-festa tal-Verġni Mqazza Marija ta' Lourdes tiġi ċċelebrata fil-11 ta' Frar. Miljuni ta' nies marru ħdejn lajn li ħafret Bernadette ifittxu il-fejqan tal-ġisem u tal-ispirtu. Iżda hi
ma ġietx eżentata mill-mart minn din l-għajn. Bernadette għaddiet il-ħajja tagħha iggwidata biss minn fidi għamja f'affarijiet li ma kinitx tifhem, kif aħna wkoll ngħaddu minn żmien għal żmien. Alla għażel in Bernadette minn fost ħafna biex permezz tad-deritt tal-Madonna jinħoloq post ta' faraġ u fejqan fil-ġisem u r-ruħ għall-bnedmin kollha. Imma għaliex intażlet propju Bernadette? Nafu li kienet tifla bla ebda importanza, sempliċi b'nuqqas ta' intelligenza. Imma dan m'għandux jiskantana la darba l-kelma tal-Alla stess tgħidilna. Imma Alla għażel in-nies boloħ tad-dinja biex iħawwat l-orrief, għażel id-dgħajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija, għażel il-mistmerra tad-dinja u n-nies li huma xejn biex iġib fix-xejn il dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. L-ewwel ittra lil Korintin, kapitlu 1 vers minn 27 sa 29. U Ġesu innifsu jgħid li tassew ngħidilkom lil min is-saltna ta' Alla ma jilqaħħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fiha. Mark kapitlu 10 vers 15. Il-ġimgħa 23 ta' Ġunju tas-sena 2017 fl-omelija tiegħu f'dar Santa Marta, il-Papa Franġisku qal hekk: jeħtieġ li niċċekknu biex inkunu nistgħu nisimgħu leħen il-mulej. Il-mulej għażilna u sar wieħed minna biex jimxi magħna fil-ħajja u tal l-ibnu il-ħajja ta' ibnu għall-imħabba tagħna. Mosè fil-ktieb tad-Deuteronomju jgħid li Alla għażilna biex inkunu l-poplu tiegħu fost il-popli kollha tad-dinja. F'dan it-test insibu żewġ kelmiet partikolari: għażla u ċokon. Ma konniex aħna li għażilna lilu, imma kien Alla li sar lill-Sir tagħna, intrabat ma' ħajjitna biex ma jinferet qatt iżjed u jibqa' fidil f'dan l-atteġġament tiegħu. Aħna ġejna magħżulin għall-imħabba u din hi l-identità tagħna. Tgħid jien għażilt din ir-reliġjon? Le, int ma żilt xejn. Huwa hu li għażel lilek, sejjaħlek u ntrabat miegħek. U din il-fidi tagħna, jekk dan ma nemnuhx, ma nkunux fimna x'inhu l-messaġġ ta' Kristu, ma nkunux fimna l-Vanġelu. Dwar it-tieni kelma, iċ-ċokon, niftakru li Mosè għamilha ċara li Alla kien għażel il-poplu ta' Iżrael għax kien liċkan fost il-popli. Alla innamra maċ-ċokon tagħna u għalhekk għażilna. U għażel liż-żgħar mhux lill-imkabbrin lill-kbar. U juri ruħu liċ-ċkejknin, ħeba dawn il-ħwejjeġ lil min hu għaref u urihom liċ-ċkejknin. Jekk int trid tifhem xi ħaġa mill-misteru ta' Ġesu, iċċekken. Ara fix-xejn tiegħek, għax Alla mhux biss jagħżel u juri ruħu liċ-ċkejknin, imma jsejħilhom ejjew għandi, intom il-koll tinsabu maħasbin u mtaqlin u jiena nfarraġkom. Intom li intom ċkejknin minħabba dbatija, minħabba lejja. Allura l-kbar ma jsejħilhomx? Qalbu miftuħa, imma l-imkabbrin ma jirnexxilhomx jisimgħu leħen il-mulej għax huma mimlijin bihom infushom. Il-qalb ta' Alla hija qalb li tħobb, li tagħżel, li jifidila u li tintrabat magħna, li turi ruħha liċ-ċkejknin, issejħilhom u tiċċekkeni stess. Il-problema tal-fidi hi l-qofol tal-ħajja tagħna. Nistgħu nkunu twajba ħafna imma ma jkollniex fidi, jew din tkun nieqsa. U int, tot ruħek ma' ċkejknin bħal Santa Bernardina Soubirous biex bis-sinċerità, bil-fidi u b'qalb miftuħa tilqa' l-kelma ta' Alla u tgħix kif iridna hu. Ejjew ma ninsewx li f'din id-dinja min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar għall-eternità. Talba: O Santa Bernardina Soubirous,
li konċ kejkna f'din id-dinja imma ġejt mażula għal 18 apparizzjoni tal-Immakulata Verġni Marija u bil-privileġġ titkellem magħha b'mod dirett. Issa li qed gawdi b'mod eterni żbuħija tal-Immakulata Umm Alla, interċedi għalina ħalli nimxu fit-toroq sempliċi tal-fidi. Enna nobdu bħalma milt inti lir-Reġina tas-Sema billi ngħidu r-Rużarju ta' kuljum u billi nagħmlu penitenza għal midinbin. Amen.